Il-Prim Ministru Joseph Muscat reġġa' tal-ħin lill-ġurnalisti jirrepetu l-istess mistoqsijiet tal-aħħar ġimgħat. Staqsew jekk jaqbilx ma' min qal li fil-ħażin ikun dak li ma jieħux azzjonijiet dwar Panama Papers u t-tweġiba tiegħu kienet ċara. Jien naqbel u fil-fatt għalhekk ħadd deċiżjonijiet serji, ħadd deċiżjoni bla preċedent li l-gvernijiet ta' qabel u l-Prim Ministru ta' qabel ma ħaduhomx. Neħħejt portfolio ta' Ministru u rejna l-affarijiet jisiru bis-serjetà mhux biss din id-darba ma' kull darba li kellna bżonn nieħdu d-deċiżjonijiet ħadnihom. Mistoqsix sar mill-awdiċjar li kienu talbu Chief of Staff tiegħu u l-Ministru Konrad Mizzi, Joseph Muscat reġa' tenna l-weda li dawn se jkunu pubblikati. Iżda fuq kollox il-Prim Ministru nnota kif l-aħħar żviluppi f'Panama Papers kixfu l-ipokrezija tal-kap tal-Oppożizzjoni. Jekk il-kap tal-Oppożizzjoni ikun kredibbli fuq dak kollu illi jagħmel, jien id-deċiżjonijiet tiegħi ħadthom u issa jrid jieħu d-deċiżjonijiet tiegħu. Jkun interessanti wkoll wieħed jara jekk kienx hemm nies minn dawn li ġej mejjuna mill-intermedjarji qrib ħafna u li għandhom involviment fil-Partit Nazzjonalista li tawx xi għotjiet fis-snin li għaddew lill-Partit Nazzjonalista minn fejn oriġinaw dawn l-għotjiet u wkoll jekk kienx hemm xi wħud minnhom illi taw permezz ta' famużi ċeduli tal-korruzzjoni lill-Partit Nazzjonalista. Li tkun intermedjarju ħażin li jkollok il-kumpanija inti nnifsek mhux dak il-punt huwa li jekk qed tgħid li tkollok kumpanija hija ħażina li tgħin li xi ħadd jiftaħ kumpanija huwa ħażin ukoll. Dak li qal il-kap tal-Oppożizzjoni u l-kap tal-Oppożizzjoni huwa konsistenti. Jien il-punti li kelli nagħmel għamilthom qed li xi ħaġa li tkun legali mhux bil-fors tkun korretta, ħadd id-deċiżjoni li għandi nieħdu sal-kap tal-Oppożizzjoni qabad f'inkonsistenza għax filli qed jgħid illi mhux sewwa li jsiru dan l-affarijiet. Filli issa qed jgħid li ma sar xejn illegali. Jien kon konsistenti l-kap tal-Oppożizzjoni le.